Radju Marija jippreżenta Madre Teresa, profeta ta' żminna. Programm dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa ta' Kalkutta. Jiena, Dr. Andrew, nistiednek għad-9 programm fis-sensiela Madre Teresa, profeta ta' żminna. Nibdew il-programm bl-aħħar parti ta' artiklu li kien der fil-Life Magazine tal-1980, miktub minn Mary Ellen Clark. Mary Ellen Clark kienet imqabda minn din ir-revista prestiġjuża biex għal xahar sħiħ tgħix rib Madre Teresa u s-sorijiet tagħha u tiddokumenta il-ħidma ta' din is-soru. Il-vuċijiet huma ta' Twani Spanjol u Victoria Teuma. Fil-ħafna djar li fetħet Madre Teresa, insibu dawk li jieħdu ħsieb kemm dawk morda fiżikament kif ukoll mentalment. ċentri ta' riħabilitazzjoni fejn nies jistgħu jaħdmu, kolonji tal-lebrużi għal dawk il-ħafna li huma mwarba minħabba din il-marda, mobile clinics, kif ukoll ċentri fejn isir tqassim tal-ikel. Wieħed minn dawn jipprovdi 5,000 ikla kuljum. Ġewwa ċ-ċentru Prem Dam li jfisser rigal ta' mħabba, missjoni oħra f'Kalkutta, Mary Ellen kienet ċut ta' kif jiġu ikkurati dawk li jbatu b'mart mentali. Kmieni filgħodu, is-sorijiet qajmu lill-pazjenti. Xi wħud huma mdejqa, depressed, oħrajn ferħanin, oħrajn ħaj, f'mejnja. Tfajla ħdejn il-bib ta' barra tarafna. Hawn tsi, bonġu sor. Tifla tajjat, ma. Toqgħod bil-qiegħda qrib Mader Teresa u bit-tarf tad-dublett tagħha tagħmel qisu sari ma' rasa. Tifla oħra tisfen madwar il-madri. L-ebda bib ma' msakkar, li fal dawk il-pazjenti li huma f'parti għalihom għax huma għal kollox dipendenti fuq l-oħrajn. Darba fil-ġimgħa jiġi tabib jara lil pazjenti li huma morda ħafna. Lejla minnhom waqt li waħda mis-sorijiet, Sister Marianne, qiegħda tgħin waħda mill-aktar nisa morda biex tidħol fis-sodda, tintebaħ li din mietet. Telqet qisha sfur, tgħid soru oħra. Sister Marianne torbot faxxa madwar ras il-mara biex ħalqa ma jibqax miftuħ. Tagħmlilha ftit il-makeup fuq wiċċha u tagħtiha bliżar abjad u ddawwarha bil-fjuri. Joħorġu l-ġisem mejjed barra fil-kurutur li hu mdallam imma mdawwal bil-paċi. Fis-sitta ta' flaxija, il-pazjenti jinġabru fis-sodda għal-lejl. Imma fil-kamra msakra fejn jinżammu l-każijiet l-aktar diffiċli u d-disprati, is-sorijiet jifirxu tapit mal-art. Il-pazjenti jitattew bliżar kbir, jorqdu bla ħwejjeġ, arwina, imrekna bejnietom qishom trabi. Dawn huma l-aktar innoċenti, tgħid waħda soru novizza. U għalhekk li dawn in-nies huma eqreb il-qalb ta' Alla minna.
Il-missjonarji tal-karità imexxu wkoll lebrozarji mal-Indja kollha. Wieħed mill-iżjed ġodda ġewwa Rajġaħ jinsab xi 300 mil fil-punent ta' Kalkutta. Ġie miftuħ waqt iż-żjara ta' Mary Ellen. Madre Teresa tagħti diskors qasir. Infetħet ukoll klinika għal mart tal-għajnejn. Fid-djarju tagħha Mark kitbet: Waqt li Madre Teresa tkun għaddejja fil-ġib minn ġol villaġġ jilqawha b'ħafna briju u entużjażmu. Waqt id-diskors ġewwa l-uffiċċju tas-Sindku tirrakkonta storja ta' tallab li xi jiem qabel taqa' magħha. Kulħadd jiġi jitolbok xi ħaġa, Madre, kien qalilha. Hemm xi wħud għandhom minn fejn jistgħu jagħtuk. Jiena fqir, m'għandi xejn. Imma llum lajta xar soldi. Hawn ħudhom. Ħadthom komplit tirrakkonta Madre Teresa. Għalija dan il-ġest sempliċi huwa ħafna akbar u prezzjuż mill-Premju Nobel. Mhux wisq il-bot mill-isptar hemm post li jagħti aktar tama. Iktar minn orfanotrofju, Xixu Bavan hu ċentru għall-adozzjoni fejn tfal u trabi abbandonati tinstabilhom familja u dar. Imma xi wħud diffiċli ssibilhom dar għax immankati jomja jew ritardjati. Għalhekk dawn jgħixu ħajjithom mal-missjonarji tal-karità. Waqt li kienet f'Kalkutta, Mark ġiet mistiedna tattendi żwieġ doppju, imħejji mis-sorijiet għal żewġ tfajliet li kienu jgħixu f'waħda mid-djar tas-sorijiet. Is-sorijiet ħejjew lit-tfajliet għaċ-ċerimonja. Għamlulhom in-nail polish fuq id-dwiefer, make-up stil Indjan fuq wiċċhom u ħena fuq saqajhom. Libsuhom is-sari żbojot u ħomor tat-tieġ u fl-aħħar id-deb. Is-sorijiet nefqu 5,000 rupi, madwar 70 euro, fuq kull tfajla. Iċ-ċerimonja hi taħlita ta' rid Bengali u Kattoliku. Wara Madre Teresa tberikhom. In-nies ġabu magħhom ħafna rigali. Li jingħata kollox mingħajr ma tistenna lura u l-uniku mod kif Madre Teresa taf tgħix. Meta wieħed is-sogra jsaqsija fuq ħajjitha, tipponta subajja lejn ix-xogħol li qed twettaq. Tifla ta' bejjieħ, Madre Teresa twildet bħala Agnes Gonsha Bojaxiu ġewwa Skopje, ex-Jugoslavja fl-1910. Ta' 12 sena indunat li ridet tgħix u taqdi l-fqar. Ta' 18 bdiet in-novizzjat ġewwa Darjeeling, l-Indja. Għażlet l-isem Marija Teresa wara Santa Teresa ta' Lisieux, qaddisa karmelitana ta' 19 seklu, li kienet tikteb kif ix-xogħol li huwa l-qalb ta' Alla u dak li jsir bl-aktar mod umli u sempliċi. Għalkemm fil-bidu tal-ħidma tagħhom is-sorijiet tal-missjonarji tal-karità kienu jittalbu, aktar bħala simbolu ta' umiltà u b'solidarjetà mal-fqar, illum Madre Teresa m'għadix tittallab. Il-flus mhux problema, tinsisti. U l-mulej li qed jibatna biex naħdmu mal-fqar, aħna qed nagħmlu x-xogħol tiegħu. Żgur li se jipprovdilna l-mezzi biex inwettquh. U hekk
Għax donazzjonijiet minn artijiet, binjiet, sa kutri, sa nies li jgħinuna qatt ma jonqsu. Tal-fuq minn 7 sena, Madre Teresa illum għada bħal dejjem dinamika, mimlija enerġija u b'umorizmu u dedikata għal kollox biex tgħin lil fqar. Għalkemm temmen bi sħiħ fit-talb, tgħid li t-talb mingħajr azzjoni u talba xejn. Trid tagħmel xogħol bħalli kieku kollox qed jiddependi fuqek tgħid. Imbagħad ħalli l-bqija f'idejn Alla. Imiss issa riflessjoni oħra mill-Patri Ġiżwita Pawlu Ketkuti li kien jaf lil Madre Teresa personalment u għal snin sħaħ ħadem viċin tagħha. Illum ser ikellimna fuq tema li kienet għall-qalb Madre Teresa. Dik li ejjew il-koll namlu xi ħaġa sabiħa għal Alla. Madre Teresa kienet tgħidlek. What I can do, you cannot do. But what you can do, I cannot do. Together, let us do something beautiful for God. Dak li nista' nagħmel jien ma tistax tagħmlu inti. Dak li tista' tagħmel int ma nistax nagħmlu jiena. Imma flimkien ejn nagħmlu xi ħaġa sabiħa għal Alla. U dina għalit ili meta darba saqsejta, tena madre, tena jena taf kem nirrispettak, imma kiku taf kem inħossni ħażin meta nkun ħadejk. Għaliex fader għalli, tos. Tena xkull darba li nkun ħadejk, nirrealizza kem għadni l-bot milli nkun xiftit bħalek. Fader għalli, what I can do, you cannot do. But what you can do, I cannot do. Together, let us do something beautiful for God. U din taħti ħafna paċi
illi Alla ma jaħdimx blaqwa strument kif ħafna drabi nisimgħu il-prietki. Tkun strument tajjeb fidejn Alla bija. Jekk joqgħod tistenna strumenti tajbin. Mhux se blaqat. Imma Alla jaħdem b'kull persuna fl-individwalità tagħha. U r-raġuni mhux għax inti għandek dik il-kapaċità li jiena m'għandix, ukoll inti għandek kapaċitajiet li m'għandix, imma dik tirrifletti illi il-fatt illi l-imħabba tiegħek inti biss tista' tagħtiha u int ma tistax tagħti l-imħabba li nista' nagħti jien. Tadda xi diskors li qed ngħid, jien biss nista' ngħidu bħala tiegħi, oħrajn jistgħu jgħidu ħafna aħjar minni u ħafna aħjar minni, imma l-importanti mhux jekk hux aħjar jew għar, l-importanti li nkun jien, li jkun tiegħi. Għax jiena dik hija l-missjoni illi Alla tani meta ħalaqni bl-individwalità, bil-personalità, bit-talenti u bid-djufijiet tiegħi. Mela jien għandi xi ħaġa x'nagħti li hija unika, prezzjuża u li ħadd ma jista' jagħtiha. L-iktar ħaġa importanti hija li ma naħsibx għax jiena biss nista' nagħti dak li nista' nagħti. Mela tiegħi biss jott jew tiegħi l-aħjar għax aħna hekk nagħmlu bnedmin. Le, imma biex tiegħi jilħaq il-milja ta' żbuħija tiegħu irrid ikun maqut ma' tiegħek. Għax jiena nista' nagħmel ħaġa u inti tista' tagħmel oħra ma' flimkien għalkemm qed nagħmlu xi ħaġa isbaħ għal Alla. Allura, iċ-ċokol huwa l-ħabib tagħna, mhux l-għadu tagħna. U aħna dejjem noħolmu bil-kbir biex naħarbu il-pis li nħobbu lil dak li hemm ġembla. Madre Teresa kienet temmen fil-ħajja. Madre Teresa kienet tħobb il-ħajja. U għalhekk kienet lesta li taqbes għall-ħajja sa mill-bidu tagħha, anke fil-ġuf tal-om. F'din is-silta li ġejja ser nisimgħu lil Madre Teresa li b'determinazzjoni, b'qawwa u b'konvinzjoni tiddefendi il-ħajja sa mill-bidu tagħha. Il-ħajja fil-ġuf tal-om. I feel one thing I want to share with you all. The greatest destroyer of peace today is the cry of the innocent unborn child. If a mother can murder
her own child in her own womb, what is left for you and for me to kill each other? Even in the scripture, it is written, even if mother could forget her child, I will not forget you. I have curved you in the palm of my hand. Even if mother could forget. But today, millions of unborn children are being killed. We say nothing. In the newspapers, you read numbers of this one, of that one being killed, this being destroyed. But nobody speaks of the millions of little ones who have been conceived with the same life as you and I, with the life of God. And we say nothing. We allow it. To me, the nations who have legalized abortion, they are the poorest nation. They are afraid of little one. They are afraid of the unborn child. And the child must die because they don't want to feed one more child, to educate one more child. The child must die. And here I ask you, in the name of these little ones, for it was that unborn child that recognized the presence of Jesus when Mary came to visit Elizabeth, her cousin. As we read in the Gospel, the moment Mary came into the house, the little one in the womb of his mother lived with joy, recognized the Prince of Peace. And so today, let us here make a strong resolution. We are going to save every little child, every unborn child, give them a chance to be born. Let us all pray that we have the courage to stand by the unborn child and give the child an opportunity to love and to be loved. Wasanna fit-tmiem il-programm tal-lum. Infakrek li f'Malta il-missjonarji tal-karità, jew kif huma magħrufa aħjar is-sorijiet ta' Madri Teresa, jgħixu Bormla, eżattament f'bieb 135 Triq San Pawl, fit-triq qabel tidħol l-isla. Jekk tixtieq issir taf aktar dwarhom u dwar l-ispiritwalità ta' Madri Teresa, kif ukoll jekk tixtieq taħdem magħhom mill-qrib, tista' ċempel fuq
21 66 60 21 21 66 6021 għal aktar informazzjoni. Tajjeb tkun taf ukoll li kull nhar ta' Ħadd fis-6 ta' filgħaxija fil-kappella tal-istess kunvent ikun hemm adorazzjoni ta' siegħa miftuħa għal pubbliku fejn intu wkoll mistieden. Infakrek li il-programm Madre Teresa Profeta ta' Żmienna jixxandar kull nhar ta' tlieta fit-3:30 ta' wara nofsinhar u ikun imtenni l-4 fit-8 ta' filgħaxija u sbieħ il-ġimgħa fis-2:30 ta' filgħodu. Jiena, Dr. Andrew, insemmilek.